Gvern ġdid nazzjonalista jrid li anke l-ħaddiema fis-settur pubbliku ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar bħalma jrid għall-poplu Malti u Awċi kollu. Hekk qal id-deputat nazzjonalista u membru tal-cluster dwar is-settur pubbliku Karl Guder matul konferenza tal-aħbarijiet li inkludiet il-proposti tal-Partit Nazzjonalista iddedikati għal ħaddiema fis-settur pubbliku. Karl Guder spjega li dawn il-proposti għandhom jaraw li l-gvern ikun role model għal min ħaddem fil-privat fil-waqt li l-ħaddiema taċ-ċivil ikollhom l-opportunitajiet kollha li jtejbu l-pożizzjoni tagħhom. L-idea hija illi rridu naraw illi l-gvern ikun kif ngħidu bl-Ingliż an equal opportunity employer, imma fl-istess ħin ukoll irridu naraw illi jkun role model għall-employers kollha oħra illi hawn f'Malta b'għawdex. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mill-amministrazzjoni pubblika Joe Ellis illi tenna li l-Partit Nazzjonalista jrid jara li l-ħaddiema kollha ikunu aktar kuntenti u jipprovdu servizz aħjar lill-poplu. Kif qed qabel nkunu qegħdin ninkoraġġixxu lill-public servants sabiex huma ikunu iktar kontenti fix-xogħol li qegħdin iwettqu u jagħtu aħjar, jirrendu aħjar għal servizz tal-poplu Malti u Awċi kollu. Min-naħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni ġenerali u President ta' Solidarjetà Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo qal li l-partit immexxi minn Bernard Grek irid jara li l-ħaddiema fis-settur pubbliku jtejbu l-produttività tagħhom b'risq il-poplu tagħna. Biex inkunu f'pożizzjoni li nattiraw aktar talent biex jingħaqad u jitjieb is-servizz pubbliku, però anke l-produttività tal-ħaddiema tiegħu. Fost il-proposti li qed jippreżenta l-ħaddiema fis-settur pubbliku, Gvern ġdid nazzjonalista jrid itejjeb l-iskali tas-salarji f'dan is-settur ukoll, kif ukoll li joħloq sistema aħjar ta' performance bonus biex jinċentiva l-effiċjenza. Barra minn hekk irid ukoll li jinkoraġixxi u jippremja t-taħriġ u l-iżvilupp professjonali, kif ukoll is-sistema biex ħaddiem ikun trasferit minn entità l-oħra issir aktar trasparenti u strutturata. Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grek jara wkoll li l-ħaddiema fis-settur pubbliku igawdu minn miżuri aħjar favur il-familja, fost l-oħrajn b'aktar possibilità ta' teleworking u li kemm ikun possibbli l-Awċin jibqgħu jaħdmu f'għawde stess. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliema spjegaw ukoll li gvern ġdid nazzjonalista jara li l-ħaddiema fis-settur pubbliku ikollhom aktar flessibilità fejn tkun meritata, fost l-oħrajn billi sick leave ikun jista' jintuża anke f'emerġenzi li jitolbu l-attenzjoni tal-persuna il-bogħod mill-post tax-xogħol u jiżdied l-urgent family leave skont il-merti u wara li jingħataw il-pariri meħtieġa. Fuq kollox, gvern ġdid immexxi minn Bernard Grek jara li anke fis-settur pubbliku ikun promoss aktar l-eżerċizzju fiżiku filwaqt li jara li tingħata importanza wkoll lis-saħħa mentali tal-ħaddiema.